L-Italja ddikjarat stat ta' emerġenza fir-reġjuni l-ar li ntlaqtu fit-terremot ta' nhar l-Erbgħa li għadda. U s-Sibt l-Italja se tkun fluttu nazzjonali b'rispett lejn il-vittmi li tilfu ħajjithom fit-terremot, filwaqt li se jsir ukoll funeral statali għal vittmi li tilfu ħajjithom. Funeral li se jsir f'ċentru sportiv qrib Ascoli Piceno. Għal-funeral mistennija jattendu l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President tal-Italja Sergio Mattarella u l-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi, filwaqt li nhar it-tlieta filgħaxija f'Amatrice ħassir ċerimonja simbolika mingħajr l-iċsma. B'rispett lejn il-vittmi postijiet pubbliċi u bini statali madwar l-Italja se jtajru b'nadar mezzasta. It-timijiet ta' tfittxija u salvataġġ komplew bil-ħidma tagħhom biex forsi jsalvaw aktar nies. Madankollu matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa mijiet ta' aftershocks fixklu l-isforzi tal-5,000 ħaddiem tas-salvataġġ. Aftershocks li kkalkulat laħqu saħansitra l-1000 b'wieħed il-ġimgħa filgħodu b'qawwa ta' 4.6 fuq l-iskala Richter. Fost il-ħaddiema tas-salvataġġ hemm il-membri ta' SOS Malta Urban Search and Rescue K9. Il-membri tal-SOS Malta qalu li hemm bżonn ilma, ikel u mediċini fost oħrajn. L-awtoritajiet Taljani diġà irċevew aktar minn 2 miljun u nofs f'donazzjonijiet permezz ta' SMS. Donazzjonijiet li l-appella li jom għadu attiv fosthom minn fuq is-sit ta' SOS Malta. Fil-fatt tinħass l-ħtieġa li postijiet milquta jerġgħu jinbnew mill-ġdid. Sadan it-tant il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi qal li l-Gvern se jkun qed jalloka 50 miljun euro biex isir ix-xogħol ta' ristrutturar fil-postijiet milquta. Barra l-fondi Renzi qal li wara l-laqgħa ta' kabinett intlaħaq qbil li jkun kanċellati it-taxxi għal dawk kollha milquta.